Fil-każ William Owen Grech kontra l-Awtorità għat-Trasport f'Malta, il-qorti ordnat li l-Gvern ħallas lura fost l-oħrajn il-VAT fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni tal-karozzi. Din id-deċiżjoni tal-qrati qed tkun meqjusa bħala waħda sinifikanti għall-aħħar meta hemm eluf ta' konsumaturi li ħallsu din it-taxxa legali u meta fil-qrati hemm kawża pendenti kontra l-Gvern li fetaħ il-Partit Laburista f'isem 17,000 konsumatur. One News tkellem ma' Willy Grech, iċ-ċittadin Malti, li lura fl-2008 fetaħ proċeduri kontra l-Gvern. Jiena kont qed insegwi kemm id-diskorsi li kienu qed jingħadu qabel tħallna fl-Unjoni, imma iktar u iktar wara meta tħallna, meta kienet jiġu artikli fuq gazzetti lokali minn korrespondent Malti ġewwa Brussell, illi speċi it-taxxa li qed jittaxxa dak iż-żmien l-ADT għannom tal-Gvern kienet diġà ddikjarata bħala illegali. Grech jgħid li ma waqafx hemm u ħa l-inizjattiva jibgħat ittra lill-Kummissjoni Ewropea li min-naħa tagħha konfermat il-ksur tal-liġi min-naħa tal-Gvern Malti. Ħansitra anke biex inkun iktar speċi safe kont ktibt il-Taxud Division tal-Unjoni Ewropea fejn speċi ta' tlabtom kjarifika ta' dak li qed jingħad, dak li qed jinkiteb u da biex ngħidlek nisma' from the horse's mouth. U fil-verità rispondewni billi ikkonfermaw bażikament dak li kienet jinkiteb. Fl-2007 Willy Grech kien xtara karozza second hand mir-Renju Unit. Meta ġab il-karozza f'Malta u kien mitlub mill-ADT ħallas it-taxxa ta' reġistrazzjoni u l-VAT imposta fuqha, informahom bitra li kien se jagħmel dan taħt protesta u fil-fatt beda azzjoni legali bl-għajnuna tal-avukati Pawlu Lija u Phyllis Aquilina. Willy Grech qed jittama li wara l-qorti Maltija ta' raġun konsumaturi oħrajn li bħalu kienu ħallsu din it-taxxa ma jgħaddux mill-istess kedda li għadda minna hu. Ħadd jgħidlek isma' din hija landmark case li se tiftaħ bibien ġodda, orizzonti ġodda. Nispera biss li ħadd ieħor m'għandux għalfejn issa jgħaddi mill-martirju biex ngħidlek li għaddejt minnu jien u ħasil ta' ġiri u da